biss mexxej li jisma', huwa mexxej determinat. Huwa mexxej u din għajda verament b'rispett, huwa mexxej b'kuxjenza soċjali. U jiena nsaqsi, min qed imexxi l-pajjiżna? Min hu l-Prim Ministru? Joseph jew Keith? Jiena naħseb li Keith huwa l-Prim Ministru ta' Malta. Għax Joseph klif jibsa minnu ma jagħmilx. Għandna kumpaniji qed jitilqu. Banek internazzjonali, banek kbar, qed jagħmlu blacklisting lil Malta. Dawn affarijiet serja ħafna. Nies qed jaħdmu jagħtu ġurnata xogħol inkwetati mill-kriżi li għandna f'pajjiżna. Għandna setturi sħaħ inkwetati bid-del l-ikraħ, bit-teba li hemm fuq pajjiżna. Dawn huma setturi li jħadmu eluf ta' nies. L-uniku mod kif inneħħu lil Joseph, lil Conrad u lil Keith huwa bil-vot lil Forza Nazzjonali.